Fl-iskandlu tal-ghoti ta' commissions fix-xiri taz-zejt mill-lena Malta jista' jkun hemm nies oħra involuti apparti dawk illi semmew sa issa. Issa anke l-fatt tisma' kellhomx biżżejjed fuq ċerti persuni, jista' jkun hemm persuni oħrajn. Franco Debono huwa l-avukat tal-aġent Malti tal-kumpanija trafigura George Farrugia li fl-aħħar sigħat ingħata l-proklama biex jikxef dak li jaf dwar l-iskandlu taż-żejt. Waqt Breakfast News fuq Debono jiddikjara li fi skandlu bħal dan liġi tal-whistleblower li Lawrence Gonzi baqa' ma daħħalx minkejja kull weda kienet tkun arma aktar effettiva minn proklama biex tiġi miġġielda l-korruzzjoni. Jiena nippreferi kieku ikollok il-whistleblower act in place. Jiena nerġa' ntenni dak li kontatt għax nemmen fih illi jiena nippreferi l-protezzjoni tiġi direttament mill-liġi kif ikun il-każ fejn inti f'dawk il-ġurisdizzjonijiet fejn inti għandek whistleblower act illi tkun awtomatika toħroġ mill-liġi, jiġifieri is-sistema legali tagħna għandha bżonn riformi kbar. Għalhekk jgħid li l-iskandli li qed jinqalgħu huma tort tal-Prim Ministru. Allora ngħid illi t-tort huwa kollu mbagħad ta' Lawrence Gonzi għax bir-rispett kollu meta rbaħna għadna isma' da kien il-kap, imma skużi meta beda ġejjin dal-mewt u dawn l-iskandlu waħda wara oħra u jrid jerfa'ha wkoll. Franco Debono jirreferi għal Ministru Austin Gatt li fl-aħħar jiem mhux biss issejjaħ id-deputat tal-Pulizija biex jgħid dak li jaf dwar l-iskandlu taż-żejt, iżda issa rriżulta li semma wkoll fl-emails bejn il-kumpanija trafigura u l-aġent Malti tagħha George Farrugia. Ġara li ġara u Austin Gatt inkredibbli imma vera għadu Ministru tal-ġurnata tal-lum. U dawn huma affarijiet li kisru s-sistema politika tagħna. Jiddikjara li Austin Gatt għandu missjoni biex juri lil kulħadd li huwa l fuq mill-liġi. Jekk għandek bniedem li għamela missjoni tiegħu, qed ngħid għal Austin Gatt, għamela missjoni tiegħu li juri lilu nnifsu l fuq mill-liġi, akkosta kollox u f'kull waqt dak ikisser is-sistema politika. Austin Gatt qed jgħidlek jien ma jinteressanix, jien ma jimpurtanix, jien ma wieġeb għal xejn. Franco Debono temm billi reġa' sostna li l-fatti tal-aħħar 5 snin juru li hemm xi ħaġa suspettuża ħafna bejn Lawrence Gonzi u Austin Gatt. U ħanerġa' ngħidilek, u mhux veri waħda ngħidlek, tnejn, there is something very, very fishy bejn Austin Gatt u Lawrence Gonzi.